Imma aħna din il-ġimgħa min wara darek, skużana, iltqajna ma' Ġorġa u saqsejja diversi mistoqsijiet. Din hija l-intervista li aħna minna l-Ġorġa. Il-papa se jisma' din l-intervista għall-ewwel darba u x'vera Ġorġa. Għaliex meta konna qed niffilmjawha, prova jidħol ġol kamra biex jisma' x'kienet se tgħid u keċċejtu. U x'vera. Mela, din illum il-papa se jisma' għall-ewwel darba. Ara, din l-intervista li għamilna l-Ġorġa. Ġorġa May, it-tifla tal-Prim Ministru Roberta Bela. Kemm għandek żmien? 7. Għaliex taħseb li semmewk Ġorġa May? Għanna nnu George. X'inhu mal-hobbies tiegħek? Gymnastics, nħobb nsajjar, nkanta u nisfem. X'inhi l-aktar ħaġa li jaf jagħmel il-papa? Jaf isajjar. Meta nisma' l-bit jinfetaħ, immur niġi għax ikolli ħafna ġuħa u nibqa' nistennih biex intieħħag. Mbagħad isajjar li l-pasta, isajjar li l-ħut, isajjar li l-pizza. Dak isajjar li. Kemm taħseb li għandu żmien il-papa? 42. Imma tafa d-data meta twieled? Naħseb 7 December 1977. Rajthom ir-ritratti meta l-papa kien bodybuilder? Daħuni. U jena rajt l-tratti meta l-papa kien bodybuilder u daħaqni. Issa madux hekk il-papa umma. X'inhu xogħlu il-papa? Ministru. X'taħdem il-mama? Avukata. X'i jfisser li tkun Prim Ministru? So xi ħadd li imexxi l-pajjiż u jħossibu. Kif ħassejtek meta l-papa sar Prim Ministru ta' Malta? Kont ferħana lih u kont excited ħafna. Int fejn kont dak il-ħin? Id-dar. Dejt norqot. Mbagħad il-mama għajmitni u qalet li rebaħ. U bdejt nifraħ ħafna. Il-papa kien id-dar. Għetlu erbaħt pa. Mbagħad għalaha għax lastajt nemmen. U tajtu bowsa. X'qalulek il-ħbieb meta mort lura l-iskola? Kien hemm ħafna tfal jgħaluli rajtu fuq it-television, rajtu fuq it-television, nista' noqgħod miegħek, biċċa kulħadd jilgħab miegħi. Inti d-dar x'tajjatlu l-papa? But I call him a nickname, SpongeBob. I forgot SpongeBob. Il-ħin kollu. Għax il-papa naraħ jiġbaħ il-SpongeBob. Għax għandu wiċċu square u għandu ġismu square. Xi ħobb jara l-papa fuq it-television? Il-papa fuq it-television jħobb jara lilu nnifsu ħalli jara kif mar. X'inhi l-aktar ħaġa li ma jafx jagħmel il-papa? Ma jafx jażel il-ħwejjeġ. U ma tispiċċa l-mamma tażelhomlu. X'tixtieq issir la tikber? Vet u Prim Ministru. Jekk inkun Prim Ministru, jiena nneħħi l-uniformi mill-iskejjel ħalli tfal jistgħu jilbsu xi jeans jew xi ħaġa li jkunu jridu jilbsu. X'inhi l-aktar ħaġa li ddejqek fil-papa? Jiena jdejjaqni mill-papa li huwa perfezzjonist. Wis. Il-mommi tgħid wis perfezzjonist għax
Għax ikun irid jagħmel xi ħaġa. U jkun jagħmel xi ħaġa oħra kollox perfett. U naqa' jibsa biex tagħmelhom it-tnejn. Anka jien perfezzjonista, il-papana iktar. Jiena li jorromni iktar fil-papa u għalli jħobb jgħin in-nies u għandu qalbu tajba ħafna. Min ifizdek l-aktar? It-tnejn. X'jagħmlek ferħana? Jiena nħobb inqatta l-ħin mal-mamma u l-papa. Il-papa min xiex jibża? Imma darba marna Sicily fuq ir-rides. U ġie miegħi fuq il-roller coasters. Jibża naqa' minnhom il-roller coasters. X'parir ittieħ il-papa? Żomm kalm u ħadem ħafna. Tixtieq li t-tfal ikunu jistgħu jivvutaw? Aha, jiena nixtieq li t-tfal jistgħu jivvotaw għax meta kien fl-elezzjoni il-papa qed il-mama, "Mama, jiena rrid nivvota għax mhux fair li t-tfal ma jistgħux jivvotaw." Għalfejn sabiħ li tkun Prim Ministru? L-iktar ħaġa sabiħa li tkun Prim Ministru hija li jkun hemm ħafna nies li jridu jintaqgħu miegħek u jħobbuk ħafna. Tista' tiddeskrivili ftit il-papa? Jiena niddeskrivi l-papa għandu qalbu tajba ħafna ħafna. Jekk ikun hemm xi ħadd fil-bżonn, ikun l-ewwel wieħed biex jgħinu. Hemm xi ħaġa li l-papa jħobb jgħid. Jħobb jgħid flimkien il-qudiem. Papa, jiena gburija bik ħafna u nħobbok ħafna. Mama, jiena nħobbok ħafna wkoll. X'taħseb? Kiex fitlek tidborhom? Kiex fett fil-borom u ma dejjem qed jirnexxilha tisraq ix-xena. Ver.